Quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera beda jinstema' il-ġuri li fih missier u iben jinsabu mixlija bil-qtil ta' Brendan Patch ta' 21 sena fil-Ħamrun. Iż-żewġ akkużati huma Joseph Grech ta' 61 sena u ibnu Kurt ta' 31 sena magħruf bħala in-Nemes. Patch missier ta' 3 tfal magħruf bħala il-Galalli inqatel b'5 daqqiet ta' sikkina f'April tal-2017 fi triq Giovanni Barbara fil-Ħamrun. L-ewwel xut l-Ispettur Elliot Magro xed li meta wasal fuq il-post ra l-vittma mixħut mal-art wiċċu l-fuq li bes shorts biss u fadira demm. Għalli mal-ewwel daqqatajn kien jidher li l-vittma għala daqqiet barma li taqtaqu bil-ponta. Ix-xut qal li l-ewwel persuna li ġiet interrogata kienet il-vittma Lisa Patch li kienet fir-residenza ma' bina u sieħba tiegħu Jessica Bilocca li kellha wilt mill-akkużat Kurt Grech. L-ispettur qal li il-vittma kienet qalet li semet xi ħsejjes fuq barra u meta ttawlet mill-gallerija rat lill-om u l-missier Kurt Grech. Il-mara qalet li l-Bilocca li kienet ser tinżel isfel tipprova tikkalma l-affarijiet, iżda meta niżlet isfel u fetħet il-bib rat lil Jessica Bilocca twaddab il-madum mill-gallerija. Il-vittma qalet li f'daqqa waħda rat lil bina Brendan nieżel it-taraġġ b'sikkina blu fidu. Żiedet li l-argument eskala fi ġlieda biskieken. F'xi ħin bina żelaq u l-akkużati bdew jagħtuh bis-sikkina waqt li kien mal-art u li Kurt instema' jgħid ħallih imut. Intant l-Ispettur Magro xed ukoll li l-Pulizija daħlitilha informazzjoni li instabu xi skieken fi spralf tal-Pjetà u viċin ta' fejn kienu instabu l-akkużati. Mal-Pulizija il-missier Joseph Grech qal li dakinhar flimkien ma' martu ħadu lin-neputi tagħhom Jara iżwiemel itelqu fil-korsa tal-Marsa. Għalli waqt it-tiġrijiet il-minuri rra lil nannuh u lil tiejuh min-naħa tal-om u xtaq imur magħhom. Għalhekk mart Grech ċemplet lil Bilocca biex tinfurma. Intqal li jidher Bilocca ma ħadiġ gost u bdew jargumentaw permezz ta' sensiela ta' telefonati. Intqal li l-argument tkompla quddiem ir-residenza tal-vittma u mal-Pulizija Joseph Grech qal li l-vittma niżel għalihom b'sikkina. Meta l-Pulizija tkellmet mal-akkużat Kurt Grech qal li meta sema li omu missieru marru il-Ħamrun għal Bilocca telaq mill-korsa mar f'daru jġib żewġ tiskieken u saq lejn il-Ħamrun. Għalli meta wasal il-vittma niżel b'sikkina u beda jxejjera fid-direzzjoni tiegħu. Kien hawn li Kurt Grech qal li beda jxejjer is-skieken lejn Patch u laqtu f'sidru fi spaltu u fejn laqat. Spjega li meta ra li l-Bilocca tipprova tgħin lil Patch ta' daqtejn ta' sikkina f'koxxitha u telaq minn fuq il-post. Żied li rema is-skieken fis-sprall u meta l-Pulizija wrewh is-skieken li ġew elevati minn tal-Pjetà, ikkonferma li kienu l-istess skieken li ntużaw waqt l-argument. Għal ukoll li missieru Joseph Grech fl-ebda ħin ma ta' daqqiet bis-sikkina. Meta l-Pulizija interrogat lil Jessica Bilocca qalet li dakinhar is-sieħeb tagħha kien qed jinħasel għaliex ried imur l-asta tal-Ħamrun jiffirma. Żiedet li l-missier Joseph Grech kien ħaq is-sikkina minn id Brendan Patch u beda jtieħ biha. Ix-xut qal li l-filmati mill-kameras tas-sigurtà wrew li Kurt Grech dieħel u ħireġ mir-residenza biskieken filwaqt li aktar tard Kurt Grech der dieħel id-dar midrub u jżomm sidru. Matul il-ġuri, il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Kayleigh Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, l-akkużati qed jiddefenduhom l-avukati Roberto Montalto, Edward Gatt u Kathleen Grima, filwaqt li l-avukati Ismael Bsajla u Rachel Tuwa qed jidhru għall-familja tal-vittma.